Pajjiżna jixraqlu oppożizzjoni b'saħħitha. Meta tkellem dwar il-kriżi li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista, il-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela qal li pajjiżna jixraqlu d-demokrazija b'saħħitha għaliex b'oppożizzjoni maqsuma internament ma jistgħux jissaħħu l-kredenzjali demokratiċi tal-pajjiż. Qal li r-realtà hi li hemm fazzjoni fil-Partit Nazzjonalista li ma tridx taċċetta dak li ddeċidew it-tesserati tal-istess partit. Pajjiż jixraqlu oppożizzjoni li hija waħda b'saħħitha fejn jissaħħu l-kredenzjali demokratiċi tal-pajjiż għaliex oppożizzjoni b'saħħitha hija importanti biex pajjiżna jkollu demokrazija b'saħħitha. B'kuntrast, il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern huwa affukat li jwettaq il-programm elettorali u jħares il-qudiem pożittività. B'sodisfazzjon innota li wara l-elezzjoni għal mexxej ġdid, kulħadd fil-Partit Laburista ġibet ħabel wieħed u b'sens ta' ġab lura l-istabilità fil-pajjiż. Kull min ħadem fil-kampanji wara li lest jiġbed ħabel wieħed fl-interess tal-Partit, fl-interess fuq kollox nazzjonali, fl-interess tal-pajjiż, dak kien sinjal ta' maturità kbira. Dr. Abela saħaq li huwa mhuwiex Prim Ministru tal-Partit Laburista, imma tal-Maltin u l-Awċin kollha, u għalhekk se jaħdem biex tingħata opportunità lil kulħadd biex jimxi l qudiem. Għal dan il-għan se jkompli jkun viċin in-nies u n-negozji biex ikomplu jitwettqu bidliet ambizzjużi. Hemm affarijiet sbieħ ħafna ġejjin għal pajjiżna nibqgħu għaddejjin f'din il-ħidma pożittiva u jiena nemmen illi deħlin għal żmien sabiħ ħafna għal pajjiżna żmien li se jkun ta' benefiċċju kbir għal poplu tagħna, għal pajjiżna, għal familji tagħna, tfal tagħna, żgħażagħ tagħna, għall anzjani tagħna, għall pensjonanti tagħna, għall poplu Malti u Awċi kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.